tasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Insellmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm ta' din il-ġimgħa se nitkellmu dwar lajn u n-nuqqas tagħha fi kliem li ġej mit-Taljan jew mill-Isqalli. Filwaqt li fit-tieni parti tal-programm se nitkellmu fuq l-espressjoni għamel bħal lawċin. Lilkom tagħtikom inkwiet din l-imbirka għajn. Meta tiġu biex tikbu bil-Malti, taqblu mal-argument ta' xi wħud li l-għajn għandha titneħħa għax ma fadlilix skop. Dan tal-aħħar huwa argument kumpless li kultant żmien jerġa' jqum u mhux la kemm wieħed jaqta' l-kundanna kontra l-għajn f'ħafna kelmiet bil-Malti, f'ħafna kelmiet Maltin li fihom l-għajn. Il-ħoss ta' dan is-simbolu huwa assenti għal kollox u d-diffikultajiet fil-kitba iqumu għax il-widna ma tiggwidanix fejn għandna nikdbuha u hawn fejn jibdew jidħlu l-inċertezzi u l-iżbalji, min idaħħalha fil-batal, min jibdilha posta u min iħallija barra kompletament. Raffaello Bezzina fl-ewwel parti tal-programm infatti se jkellimna fuq xi eżempji ta' kliem żbaljat li spiss naraw madwarna meta l-kittieba jażlu li jdaħħlu lajn fejn ma jesajiex. Intom kif tikdbuh il-kliem ajjut, allura, almenu u bata fis-sens ta' sofra, ngħidu aħna fis-sentenza Kristu bata fuq is-salib. Ikolkom tentazzjoni ddaħlu lajn x'imkien, ngħidu aħna fil-bidu jew fin-nofs. Jekk iva, mela segwu l-ewwel parti tal-programm ħalli taraw kif l-etimoloġija tista' tgħinna nindunaw għaliex dawn l-erba' kelmiet li semmejt m'għandhom qatt jinkitbu b'lajn. U bil-ħaq, jekk jasal żmien li lajn titneħħa mill-Malti, lestu ruħkom għal problemi ġodda. I taġen laġina tispiċċa bħal taġen li nsajru fuqu. Intom labtu bil-ballun tispiċċa bħal labtu li jkollha l-Madonna. U nispiċċaw ma niddistingwux fil-kitba bejn il-verb u non-verbali, fl-eżempji seta u seta, ala u ala, jew tela u tela. Ħafna kliem ukoll nispiċċaw inħassrulu d-dera u l-identità tiegħu. Jispiċċa ma jintarafx faċilment u se jfixkel il-proċess tal-qari. Mela hija nagħmlu sforz u nitalmu ftit il-prinċipji, il-modelli u l-loġika wara l-kliem li fih lajn. Għax hi, bħal kumplament tal-ittri fl-alfabet Malti, għandha l-jett li tibqa' tgħix. Il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Tajjeb, il-kelma ajjut kif nafu ġejja mit-Taljan, l-etimoloġija tagħha hija Taljana u għalhekk niktbuha ajjut. Ġejja mit-Taljana aiuto, il-verb ukoll aiutare u li tfisser assistenza li ngħidu f'każ li wieħed ikollu bżonn għajnuna. Biss xi kultant li jiġri għal diversi raġunijiet li nkun qed nispjega l quddiem niktbuha blajn għajn ajjut, imma dak huwa żball u ħankun qed nispjega għaliex dak huwa żbaljat. Qabel xejn però tajjeb ngħid kelma fuq il-littra għajn. Littra għajn fil-Malti hija tissejjaħ digraf, sewwa hija magħmula minn żewġ itri, però hija partikolari ħafna għaliex m'għandix ħoss assoċjat magħha. Għandna din littra li nsibuha fl-alfabet tal-Malti imma m'għandix ħoss assoċjat magħha. Fl-Arbi minn fejn ġejja din littra għandha ħoss assoċjat magħha tantu hekk li Aquilina jgħid li l-lajn li nsibu fil-Malti tal-lum ġejja minn żewġ ħsejjes fl-Arbi, il-lajn u l-ħajn, dawn huma ħsejjes li nsibu fl-Arbi u li għandhom ħoss assoċjat magħhom. Biss fil-Malti tul il-mixja ta' snin, il-Malti huwa lingwa ħajja, il-lajn tilfet il-ħoss tagħha. U għalhekk illum il-ġurnata lajn m'għandix ħoss. Kif nafu wkoll il-Malti ma kienx f'kuntatt biss mal-Arbi, ma bidix biss bħala dialett Arbi, ma kien f'kuntatt ukoll ma' lingwi bħat-Taljan u bħall-Ingliż. U li ġar huwa li ddaħħal ruxmata kliem li jinbena bi struttura kemm xejn differenti minn tal-Arbi u li l-Malti silef dan il-kliem u beda jużaw ukoll fil-lingwaġġ, ħana nużawh u ġieli qastan nindunaw li għandna dan il-kliem differenti minn sorsi differenti. Imma peress li ajjut ġejja mit-Taljan ma jistax ikun li fija jkun hemm lajn għaliex lajn ma teżistix fit-Taljan. Ħa nagħtik tal eżempji, il-kelma allura. Allura wkoll ġieli narawha tinkiteb blajn, għajn l u r biss dak huwa żball għaliex allura l-etimoloġija tagħha ġejja mill-Isqalli allura jew mit-Taljan allora. Jew niżgħu biex infissru f'dak il-każ jew meta ħaġa segwi lill-oħra. Imma l-istess ġifieri allura ġejja mit-Taljan mela mhuwiex possibbli huwa żball li nikdbu lajn fil-bidu għaliex allura ġejja mit-Taljan u fit-Taljan lajn ma teżistix. Balliħor li ġieli naraw il-kelma almenu li wkoll ġieli jiktbuha blajn fil-bidu.
L-istess raġunament dan huwa żbaljat għaliex almenu ġejja mit-Taljan, almeno jew forsi anke kif jgħid kulina mill-isqalli almenu u f'isqallu fit-Taljan m'hemmx għajn mela mhuwiex possibbli huwa żbaljat li niktbu l-għajn qabel almenu. U almenu għandha tinkiteb ALMNU. U biex nagħti l-aħħar eżempju hemm ukoll l-eżempju bata. Ġieli dan ukoll jinkiteb l-għajn, jinkiteb BAAINTA, dan huwa żball għaliex bata ġej mill-isqalli patiri skont Aquilina, nużawhu vera fi żmien ta' tbatija meta jkun hemm loġieħ huwa bata, imma dan huwa żball għaliex bata ma fihiex għajn. Għax fit-Taljan u fl-isqalli ma hemmx għajn. Mela jekk aħna nkun nafu l-etimoloġija tal-kelma, dan jista' jgħinna għaliex jekk nafu li fl-isqallu fit-Taljan m'hemmx għajn mela f'dawn l-erba' eżempji li tajt huwa għandna nintebħu mill-ewwel li m'għandux ikun hemm għajn. Fil-ronfo kif tbatti x-xemx sajfija. Fit-tieni rokna tal-programm se naqilbu ftit it-tema imma inċidentalment fl-espressjoni li se nitkellmu dwarha l-għajn tidher darbtejn fil-kitba. Tafu minn fejn ġejja l-espressjoni għamel bħal lawċin? Jekk inti għawċi u ssib Malti jgħidilek b'ton inkejjus, tiddejjaq biha jew tkompli miegħu qisu xejn mhu xejn. Il-qwil li għandna ddokumentati flimkien ma' xi aneddoti ħelwin meħudin minn fomm il-poplu Malti Wawċi juruna li bejn in-nies taż-żewġ gżejjer ġieli kien hemm daqsxejn ta' nkejja u battibekki. Il-ktib tal-qwiel il-qawl iqul jiddokumenta l-qawl Malti tajjeb aħarqu, aħseb wara ħażin, jiġifieri mill-perspettiva tal-Awċin, il-Maltin huma kollha nies ħażina. Madankollu ma setax jonqos li l-Maltin bidlu l-ewwel biċċa u qelbuha kontra l-Awċin biex tiġi Awċi tajjeb aħarqu, aħseb wara ħażin. Qawl ieħor kontra l-Maltin huwa il-Malti u l-far. Iddaħlu x'id-dar, bil-varjant tiegħu il-Malti u l-far turieħ xbib id-dar, bit-tifsir anke juża li qatt m'għandek tafda Malti. Insibu wkoll min ikomplih dal-qawl, iżda se jkolli nuża l-eufemizmu minflok il-verb propja minħabba raġunijiet ta' ċensura. Il-Malti u l-far iddaħlu x'id-dar għax iħassarlek il-mara u t-tfal. Differenza oħra bejn il-Maltin u l-Awċin hija l-użu tal-lingwa. Bejnietna l-Maltin għal diversi raġunijiet ngħidu spiss li jekk tridni nifhmek għandek tkellimni bil-Malti, jiġifieri b'mod ċar u mhux b'ħafna lobb bil-kliem jew diskors tqil. Hija affaxxinanti kif gżira daqshekk żgħira jaf ikollha differenza f'ħafna livelli tal-lingwa. Ngħidu aħna fil-kliem, fil-kostruzzjoni tas-sentenza jew fil-ħsejjes. Sa ġimilu stess semmejna li f'Għawdex aktar hemm tendenza li tisma' lil min jgħid infaġar milli infaraġġ meta wieħed jispiċċa bimnieħru jnixxi d-demm. U inti, pereżempju, x'tajt għal dak il-grupp ta' eneb bizzok b'kollox? Anqu teneb jew xenxu l-eneb? U mbagħad tajt pirmla u pinnola jew inkella pinura, petne jew moxt, saqqu jew mitraħ, akkruxu jew bebbuxu, ċombin jew labra tal-inxir, u pastizz tal-ġobon jew pastizz tal-irkotta. Għalkemm xi wħud minnhom infirxu wkoll f'xirħula Maltin, hemm tendenza kbira li jekk int Malti tajt anqu teneb, pirmla jew pinnola, petne, saqqu, bebbux u pastizz tal-irkotta. Waqt li jekk inti Għawċi, aktar hemm tendenza li tajt xenxu l-eneb, pinura, moxt, mitraħ, akkruxu, ċombin u pastizz tal-ġobon. Madanakollu, minkejja dawn il-botti u d-differenzi bejn il-Maltin u l-Awċin, żgur li xorta waħda nistgħu ngħixu f'armonija bejnietna u nikkomunikaw sew ma' xulxin. Fil-ronfo kif tbatti x-xemx sajfija. L-espressjoni għamel bħall-Awċin tintuża biex tiddeskrivi lil xi ħadd li jasal f'post jagħmel li għandu jagħmel u jdabbar rasu lura minn fejn jġib la telf ta' żmien. Issa kemm tpoġġi stereotip fuq il-komunità Awċija, teżisti verità dwar din il-frażi u għal verità waħda għandna tlieta. L-ewwel nett, din tista' tirreferi għal imġiba prattika tal-Awċin tal-antik. Dawn meta kienu jinżlu jew kif jgħidu l-Awċin jitilgħu Malta, spiss kien ikollhom xi baqgħadix jagħmlu, sija jekk fuq xogħol u sija jekk biex jagħmlu xi xirja. U dan il-qadi kienu jagħmluh b'effiċjenza assoluta. Ma kellhomx ċans joqogħdu jitnikru, il-miġiet tagħhom fil-Gżira Maltija dejjem kellhom skop u kienu jsiru b'sens ta' urġenza. Imbagħad malli lestu li għandhom jagħmlu jerħula lura li gżirithom bla ħafna dewmien. It-tieni aspett li jsawwar din l-espressjoni hu relatat ma' trasport. Issa qabel ma kellna il-Mali ta' Tapinu, il-Gawdos, il-Nikolaus jaqsmu miċ-Ċirkewwa sal-Imġarku 3 kwarti u ħafna iżjed qabel il-Fast Ferry beda jaqsam mix-Xatta Laskaris fil-Belt sal-Imġar kull siegħa,
L-Lawċin kellhom battikata kbira biex jirritornaw lura lejn gżirithom. Għax kif ngħidu l-baħar żeqqu radba u rasu jibsa u kien diffiċli taqbad il-kaptu tiegħu, allura l-vjaġġ bil-vapur lawnu lura mhux dejjem kien garantit. Apparti minn hekk, jekk titlef l-aħħar vjaġġ tal-ġurnata kien ikollok torqod Malta u tmur lura Għawdex l-għada li ma kienx daqstant ideali. Allura, l-Lawċin meta jitilgħu Malta kienu jżommu għajnejhom fuq l-ajloġġ ħalli jaċċertaw li jitilqu fil-ħin biex jilħqu l-vapur lura d-dar. Il-professur Giuse Aquilina, li fil-fatt kien Għawċi, joffri spjegazzjoni aktar kulturali għaliex fid-dizzjonarju tiegħu jistqar li għalkemm l-Għawċin huma magħrufin għall-għożża u l-ospitalità tagħhom, xi drabi l-għaġla tagħhom taffettwa l-mod kif iġibu ruhom, fis-sens li jħossuhom dejjem maġlin. Għaldaqstant, jekk din l-espressjoni narawha sempliċiment bħala botta kontra l-Għawċin, jaf nitilfu daqsxejn mill-implikazzjonijiet aktar profondi tagħha. Wara kollox hija xhieda ta' poplu biżel u effiċjenti li jonora l-impenji tiegħu fil-waqt li jirrispetta ħinu stess. U fil-ħajja maġla tal-lum fejn il-produttività tiġbed tant ammirazzjoni, forsi ma nagħmlux ġnub jekk kollha kemm aħna nagħmlu aktar bħall-Lawċin. Jintasbu